Somma rekord. Din kienet kelma li fl-aħħar ġimgħat smajnija għal diversi drabi, kif 4 ġabriet ewlenin waslu għal total ta' iktar minn 8,535,000 euro. Frażi li tikkonferma jekk qatt kien hemm bżonn dak li qal studju ta' Charities Aid Foundation, jiġifieri li pajjiżna huwa wieħed mill-iktar pajjiżi ġenerużi fid-dinja. L-aħħar minn sensiela ta' ġabriet ewlenin kienet dik tad-Dar tal-Providenza li fl-ewwel jum tas-sena bħal snin moddija organizzat il-Maratona Festa ta' Ġenerożità. Is-somma miġbura, dik ta' 1,255,000 euro, kisret ir-rekord tas-sena li għaddiet b'aktar minn 200,000 euro. Dħul sostanzjali li jinkluda fost l-oħrajn iktar minn 31,000 euro mill-irkant ta' xogħlijiet artistiċi minn iktar minn 90 artist. Dan jingħaqad mal-ġabra rekord tal-Istrina fejn inġabru kważi 6,050,000 euro, żieda ta' kważi 500,000 euro fuq dak li nġabar sena qabel. Ta' min jiftakar li ftit ġimgħat biss qabel saru wkoll il-ġabriet mill-Partit Laburista u dak Nazzjonalista, fejn il-Partit Laburista ġabar somma rekord ta' kważi 611,500 euro. Anke l-Partit Nazzjonalista tella somma ġmiela fejn wara tħabbira ta' sommom kbar minn esponenti ewlenin intqal li nġabru 620,000 euro. Biex bekk fil-waqt li s-sena li għaddiet inġabar total ta' iktar minn 7 miljun euro u nofs, din is-sena f'4 ġabriet in-nies tat ftit iktar minn 8,535,000 euro. Bekk jekk wieħed iqis li l-popolazzjoni Maltija hija bejn wieħed u ieħor ta' 450,000 persuna, dan ifisser li qisu kull wieħed u waħda minnha ta' 19 euro f'donazzjonijiet, mill-parti l-kbira ta' dawn marret tal-karità.